L-Odwa tajba. Il-Knisja f'Malta tifraħ u tirringrazzja lill-Alla li llum is-Sibt 2 ta' Mejju se jkollha 3 djakni ġodda li jinsabu pass il-bogħod mis-saċerdozju. Dawn huma Fra Mauro Zammit tal-Ordni tal-Franġiskani Minuri Konventwali, Brother Matthew Alfino u Brother Rifi Laksisa tas-Salesjani ta' Don Bosco. Matul din il-quddiesa ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, dawn it-tlet reliġjużi se jiġu ordnati djakni bit-tqejjid tal-idejn u bit-talba tal-ordinazzjoni mill-Arċisqof Charles Cicluna. Matul ir-rit tal-ordinazzjoni se jagħmlu l-wedjiet tagħhom lill-Alla quddiem l-Arċisqof u waqt il-litanija tal-qaddisin jimteddu mal-art biex nitolbu għalihom. Wara li jordnhom, l-Arċisqof jagħtihom il-ktieb tal-Evanġelju li issa huma fi dmir li jxandru, li jemmnu dak li jaqraw, jirriflettu dwaru u jgħixu dak li jemmnu.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa u nitolbu għal dawn ħutna li se jiġu ordinati diakni. Nistqar Alla li jista' kollox lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et interabat solibus bone glorificamus
nitolbu. U Alla intallimt lill-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija, iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Imla lil dawn il-qaddija tiegħek lil moġbok tażilhom għall-Ministeru tad-Djakonat bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Għajnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Is-sibt ta' wara tista' tgħid il-belt ta' Antjokja kollha nġabret biex tisma' l-kelma tal-mulej. Il-lut, meta raw il-folol, imtlew blejra u bdew imiru lil Pawlu u jgħidulu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk kien meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani għax hekk ordnalna il-mulej. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni satru fl-art. Il-pagani, meta semgħu dan, bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u dawk kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tixteret mal-art kollha. Imma l-lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċew mill-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trab minn ma' riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxipli mtlew bil-ferħ u bl-Ispiritu Santu il-kelma tal-mulej. Salm responserjali, ngħidu flimkien. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibit li r-rebħa l-leminija tiegħu u d-driħ imqaddes tiegħu. Ngħidu flimkien. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Ngħidu flimkien. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Ngħidu flimkien. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, qis li ħadd ma jmaqdrek għax int żagħżugħ. Kun ta' eżempju għal dawk li jemnu. Fi kliemek u fl-imġiba tiegħek, fl-imħabba, fil-fidi, fis-safa. Sa ma niġi u ħsieb il-qari tal-kelma qazza, it-twissijiet u t-talim. Tinsiex il-grazzja li għandek fik, li kienet mutija lilek bis-saħħa tal-kliem tal-profezzija u bit-tqejjid tal-idejn tal-presbiteri fuqek. Dawn il-ħwejjeġ u ħsiebhom, għati ruħek għalihom biex kulħadd jara li int mixi l-qudiem. Għasses fuqek innifsek u fuq it-talim tiegħek
Zom sieħ f'dawn il-ħwejjeġ, għax hekk tagħmel hekk issalva lilek innifsek u l-dawk li jisimgħuk. Il-kelma tal-mulej. Iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi jgħid il-mulej u tarfu l-verità. Il-mulej ma'kom. Għagim il-Evangelu skont San Ġwan. F'dak is-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll lill-missieri. Min issa l-qoddim tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu jieġeb: ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-missieri. Kif tgħidli urini l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi. Iżda l-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jien fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien, u akbar minnhom qatt jagħmel, għax jien sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha biex il-missier ikun igglorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Let those who are to be ordained deacons please stand.
Matthew Alfino, Salesian of Don Bosco. Hawn jien. Raphael Axisa, Salesian of Don Bosco. Hawn jien. Mauro Zamit, Conventual Franciscan. Hawn jien. Missier, omna l-Knisja imqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal Ministeru tad-Djakonat. Taf jistħoqilhomx. Jien nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom. U minn dak kollu nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat. Nroddu ħajr lill-Alla. Għatuhom ċabċipa ta' kuraġġ. Kun ta' eżempju għal dawk li jemnu fi kliemek u fl-imġiba tiegħek, fl-imħabba, fil-fidi, fis-safa. Dawn il-kliem tal-Apostlu missierna San Pawl lil Timotju eżies. Nafdawmkom bħala l-kelma ta' profezija fuqkom illum. Minn hawn ftit ieħor se tkunu ordnati djakni. U djakonat hija dimensjoni li tibqa' magħna dejjem. Għalhekk dan is-sagrament jagħti marka, karattru fir-ruħ tagħna. Intom ordnati djakni għal dejjem. Il-Mulej jimmarkakom din il-vokazzjoni. Li tkunu għaddejja tal-verità, għaddejja tal-artal u għaddejja tal-fqar. Intom djakni, intom għaddejja. Imma l-ewwel vokazzjoni tagħkom huwa li tkunu ta' eżempju. Qisu dak li qed jgħid l-Apostlu missierna lil dan il-kollega żagħżugħ. Qis li ħadd ma jmaqdrek għax inti żagħżugħ. Imma kun ta' eżempju fi kliemek, fl-imġiba tiegħek, fl-imħabba, fil-fidi, fis-safa. Il-Knisja tornakom djakni titlob li intom tkunu ta' eżempju sabiħ. U meta tafdalkom il-ktieb tal-Evanġelju llum titlob li intom u taqraw tfasslu ħajjitkom fuq dak li taqraw. Issiru l-kelma ħajja, mejxa, konkreta. Li l-kelma talla issir parti mill-eżistenza radikali u fondamentali tagħkom. U qed issiru għaddejja tal-verità. Meta tkun għaddej tal-verità hija l-verità li taħkmek, mhux inti tippossedi l-verità. Inti tħalli l-verità tal-kelma ta' Alla tħadnek u l-kelma tiegħek tkun l-eku tagħha. Qisu li l-kliem tagħkom ikun marbut mal-istil u l-kelma tal-Evanġelju. Intom għaddejja tal-artal, il-Mulej qed isejħilkom biex intom taqdu il-misteri qaddisa
tadottaw l-istil tal-ħajja tat-talb. Il-liturġija ta' din l-ordinazzjoni tinsisti palma jinsisti wkoll l-interrogatorju li se nagħmlilkom fi ftit sekondi oħra. Li intom qegħdin tissejħu biex tnislu ġewwa fikom u tikkonfermaw ġewwa fikom l-ispirtu tat-talb. Għalhekk tieħdu fuqkom id-dover li titolbu f'isem il-Knisja il-liturġija tas-sigħat, imma fuq kollox li intom tkunu f'relazzjoni ta' mħabba mal-mulej, li tippreżentawlu qudiemu mhux biss id-djufija u l-faqar tagħkom, imma wkoll id-djufija u l-faqar tal-umanità. U tagħtu biżżejjed spazju lill-mulej biex it-talba tagħkom jilqaħħa u jagħmilkom strumenti tal-għaqda bejnu u bejn il-bnedmin. Intom għaddejja tal-artal, intom u titalmu biex toffru lilkom infuskom b'imħabba safja għall-glorja ta' Alla. Intom ukoll għaddejja tal-fqar. Id-djakonati fakkarna li aħna dejjem għaddejja. Inkunu msejħin għal liema awtorità tkun fil-ħajja, kemm fil-ħajja reliġjuża, kemm fil-ħajja tal-Knisja. Aħna dejjem għaddejja. Ma l-ebda titlu li nkunu sidien ħarxa tal-merħla, tal-komunità, tal-aħwa. Imma aħna għaddejja. U d-djakonati jagħtikom din il-marka għal dejjem. Jalla intom tħadmu l-awtorità li jingħatalkom permezz tal-ubbidjenza. Tiftakru li intom għaddejja. Għaddejja tal-fqar, fqar jaqdu lil-fqar. Għax aħna radikalment fqar quddiem Alla għandna bżonn tiegħu kontinwament. Ngħixu l-beatitudni tal-ħenjin dawk li huma foqra meta nifhmu li għandna bżonn lill-Alla kontinwament. U din il-konsapevolezza, dan l-arfien jixprunana biex aħna niltaqgħu mal-foqra ta' din id-dinja fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Nitbaxxew biex nagħtu saqajn għax il-mulej għamel magħna l-istess. Ħarsu lejn il-fundaturi tagħkom. Inti Mawro ftakar li qed tiġi ordna djaknu f'din is-sena qaddisa ta' missierek San Franġisk. U ifhem li għażel li jkun fqir mal-fqar, għaddej ta' donna povertà. U intom u liet San Juan Bosco, Matthew Rayfield. Ifmu li l-fundatur ta'kom qatt ma fittex il-glorja tad-dinja, imma kien ta' qadija żgħażagħ u għallem lill-edukaturi jużaw iżjed imħabba u paċenzja milli ħruxija u dixxiplina. Jalla l-eżempju tagħkom minn anqal it-tlieta li intom, vokazzjonijiet ġodda, sbieħ għal ħajja reliġjuża. Waqt li nilqgħu id-don tax-xhieda tagħkom, nitolbu li l-valur sabiħ tal-ubbidjenza, tal-faqar u tal-kastità jibqgħu eżempju li anqlu l-kluxjenza tas-soċjetà tagħna. Li minflok toss il-faqar tiġri b'mod sfrenat wara l-flus. Minflok toss l-ubbidjenza tfittex awtonomija l-bot minn Alla. Minflok il-kastità tuża lill-bniedem bħala strument. Il-mulej jagħtikom imħabba safja
li tħares lejn kull bniedem u minu dik l-istess imħabba li bija il-mulej qiegħed iħares lejkom illum. Eżis u lidna, qabel tersqu biex tirċivu l-ordni ta' djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu rida tagħkom li titħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' idejja u bloti tal-Ispiritu Santu. Iva irrid. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall-poplu nisrani. Iva irrid. Tridu żommu il-misteri tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu Missierna u xandru bil-fom u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Iva irrid. Lesti intom tħadnu ċelibat. Tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal ta' loti sħiħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewwiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Iva irrid. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se titlu. U f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Iva irrid. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Iva irrid bl-għajnuna ta' Alla. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u l-Superjur leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u l-Superjur leġittimu tiegħek. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u l-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu ħuti eżis li l-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħina tiegħu joġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qiegħed jaħtarhom għall-ordni tad-djakunat. Addisa Maria Umm Allah, sammiki Anġli Addisa ta' Allah, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paolo, Sant'Andrea, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Publio, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurens, San Vincenz, San Ephrem, San Basilio, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Cecilia, Santa Catarina, Santa Elena, San Girgor, San Giovanni Paolo Ettini, Santo Estin, San Martin, Santa Atanasio, San Basilio, San Cirillo, San Metodio, San Carlo Borromeo,
San Benedetto, itlob għalina, San Francisco, San Domingo, jitolbu għalina, Sant'Antonin ta' Padova, itlob għalina, Sant'Ignazio, jitlob għalina, San Francisco Saverio, itlob għalina, San Pio min Pietrelcina, jitlob għalina, San Juan Maria Vianney, jitlob għalina, San Juan Bosco, jitlob għalina, San George Preca, jitlob għalina, Santa Caterina ta' Siena, jitlob għalina, Santa Teresa ta' Gesù, jitlob għalina, San Domenico Savio, jitlob għalina, Beatu Ignazio, jitlob għalina, Beata Deodata, jitlob għalina, Għaddisin kollha ta' Alla, jitolbu għalina, Uriħnina mana, eħlisna jitolbu kulej, min kull dani, eħlisna jitolbu kulej, min kull tnur, eħlisna jitolbu kulej, mill-mewta dejjem, eħlisna jitolbu kulej, l-inkarnazzjoni tijak, eħlisna jitolbu kulej, il-mewtu l-qawmin tijak, eħlisna jitolbu kulej, bil-miġja tal-Ispiritu Santu, midim biħin, meċi l-Knisja tijak u ħarisa, zom l-Papa u l-Ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tijak, birek il-dawn il-mażulin tijak, birek u qaddes il-dawn il-mażulin tijak, birek qaddes u ikkonsagra lil dawn il-mażulin tijak, ibad ħaddiema ġodda għal-ħsad tijak, għazi paċi u ftehim tassew lil-popli kollha, u riħniena ma' kull min mġarrab, għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tijak, Ġesu iben Alla l-ħaj,
ismana nitolbuk mulej. Christus Mahana. Kristu il-qattal b'taħana. Kristu il-qammulej it-talb tagħna fil-ħnina tiegħek. Wettaq fit-tieba u blajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandna noffruhom għal-qadi tal-ministeri mqazza bi Kristu Sidna. Kun magħna nitolbuk għal lista kollox. Inti tagħti l-grazzi tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, inti kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien. Bibne Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Inti li l-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta ta' grazzi. Taqqada fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha. U bl-Ispiritu Santu tagħmilha ġisem wieħed faqda tal-aġeb. Inti tagħtiha li tikber tinfirex u toktor. Hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fiha ministeru qaddis, imqassam fit-3 gradi ta' ministri. U għamilthom għaddejja ta' ismek bħalma fil-bidu kont għażilt lil-ulied Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispiritu Santu, għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum, ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu jdejhom fuqhom, ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħajaqdu l-artali mqazza tiegħek. Ibad fuqhom nitolbuk mulej l-Ispiritu Santu
biex iqawwihom bis-seba' doni tal-grazzja tiegħu. Ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla jikber fihom kull xorta ta' virtù, jimtlew b'imħabba safja, ikollhom ħerqa għall-morda u għall-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħadkun l-inġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu lill-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jiġbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalihom. U wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġi fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Ikun jistħoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Missier qaddis ibnek rid jaħsel riġlejn id-dixxipli biex jagħtina eżempju. Ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjem saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu, jażel lil xi wħud u bitqejjid tal-idejn isiħmhom fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu jġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem, fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek, imexxu b'imħabba lil poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Ħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk ferħ kbir u nkantawlek. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek.
dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Isqof Anton. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordinati ministri tal-Knisja tiegħek, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatillina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrit fija, int li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu paċi lil xulxin.
l-ħaruf tal-la danu li neħidnu biet tad-dinja. Enin dawk li ma mistidna l-ikla tal-ħaruf. Mulek, jistoqliġ tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun ifhem.
Nitolbu. Issa li ħadna l-ikel u x-xorb tas-sema, nitolbuk mulej biex il-qaddeja tiegħek ikunu ministri fidili tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk iħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla li sejħilkom għal-qadi tal-bnedmin fil-Knisja tiegħu jagħtikom ħeġġa kbira għal kulħadd u l-aktar għall-imġarbin u l-foqra. Lilkom li tagħkom il-ministeru ħad tipprattikaw u tippritkaw l-Evanġelju ta' Kristu. Jgħinkom biex intom u tgħixu skont il-kelma tiegħu tkunu xhieda tiegħu kolkom sinċerità u ħerqa. Lilkom li għamilkom amministraturi tal-misteri tiegħu, jagħtikom li tkunu tixbħu lill-Ibnu Ġesu Kristu, li tkunu fid-dinja ministri tal-għaqda u tas-slim. U lilkom il-koll li tinsabu hawn miġbura, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Regina Celi,
Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum li matula ġew ordnati 3 djakni fejn fis-servizz ministerjali tagħhom fost l-oħrajn se jassistu lis-saċerdot waqt il-liturġija u jipritkaw, jamministraw il-magħmudija u jassistu u jbirku żwieġ nisrani. Nitolbu lill-Omna Marija sabiex tbierek u tieħu ħsieb lil dawn ir-reliġjużi djakni ġodda. Nitolbu b'tama qawwija għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali hekk li ż-żgħażagħ tagħna ma jaqtaw qatt qalbhom li jgħidu iva għas-sejħa tal-mulej. Għada, meta niċċelebraw il-5 ħadd tal-Għid, nerġgħu nkunu magħkom fid-9:09 ta' filgħodu għal ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-parroċċa ta' Santa Marija ġewwa l-Qrendi. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Saħħa u barka.